Il-Gvern imblokka id-diskussjoni fil-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi dwar il-kuntratt ta' 80,000 euro li l-Awtorità tat Turiżmu tat lill-eks Ministru tat-Turiżmu Konrad Mizzi wara li dan kien irreżenja. Dan seħħ wara li fil-Parlament il-Whip Laburista Glenn Bedingfield talab ruling mill-Speaker fejn sostna li d-diskussjoni fil-PAC ma kellix issir minħabba li l-kuntratt lil Konrad Mizzi ma daħalx fis-seħħ. Xi ħaġa li l-Oppożizzjoni ġġieldet bis-saħħa għaliex il-poplu jeħtieġ ikun jaf eżatt fejn kienu se jmorru dawn l-eluf ta' euro. Il-Kumitat beda biex jiddiskuti s-suġġett tal-kuntratt ta' 80,000 euro wara li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija u l-Viċi Kap Robert Arrigo kitbu lill-PAC biex jiddiskuti dan il-każ. Id-deputat Laburista Glenn Bedingfield talab li jittieħed vot biex l-aġenda ma tkunx diskussa sakemm ikun hemm ir-ruling tal-Speaker. Eventwalment, il-Gvern rebaħ il-vot għaliex għandu l-maġġoranza tal-membri. Kien hawn li d-deputat Beppe Fenekadami, chairperson tal-PAC, qal li l-Gvern qed juża l-maġġoranza biex jimblokka din id-diskussjoni. Aktar tard, l-Speaker f'ruling li ta' qal li dan il-kuntratt għandu l-ewwel imur quddiem l-Awditur Ġenerali, imbagħad ir-rapport tal-Awditur jiġi diskuss mill-PAC. Fi kliem sempliċi iżda dan ifisser li l-proċess ta' skrutinju se jieħu ferm aktar fit-tul, meta li kieku sar mal-ewwel quddiem il-PAC din l-analiżi kienet issir immedjatament u setgħu isiru id-domandi fil-PAC anke lid-deputat Konrad Mizzi. Fil-kuntratt li kien iffirmat fid-9 ta' Diċembru li għadda u li kellu jiskadi fl-ewwel ta' Diċembru tal-2022 jingħad li Konrad Mizzi kellu jaqla 80,000 euro eskluża l-VAT flimkien ma' karozza bil-fuel u l-manutenzjoni mħallsa kollha mill-MTA u xufier. F'każ li ma jaċċettax li juża karozza tal-awtorità u kellu jingħata 11,400 euro oħra fis-sena tal-li juża il-karozza personali tiegħu. Mizzi firma dan il-kuntratt ġimagħtejn wara li hu kien irreżenja mill-Ministru f'nofs il-kriżi politika li daħħalna fiha il-Gvern Laburista.